Grazzi tal-ta l-istedina. Jina kem biex n-orjenta f-dit il-tahdita. L-għedda k-liħan t-kellem fuq il-lum mwix temi, mwix suġġetti li direttament s-soltu nallem fuqom, jow n-ricerka fuqom piuttost periferali, ġifiri huwa f-dit work in progress, ġifiri huwa wieħed minn dawk il-każijiet fejn x'aktar x'taħħar ngħid lili nnifsi aħjar ħallejt xi erba' ħames xhur oħra, imma ovvjament provajna nanticipaw ftit. Għalkemm ħanimu dawn iż-żewġ temi tal-sovranità u tat-ċittadinanza fil-ħsieb politiku kontemporanju, jiena s-sort ma naħdimx fuq il-X. Sottu ma naħdimx fuq il-filosofija kontemporanja, ġifiri l-approach jew il-diskors tiegħi mhuwiex minn perspettiva partikolari fil-filosofija kontemporanja bħal ma nħuġ diskors ġeneoloġiku ta' Foucault jew il-dekostruzzjoni ta' Derrida bħala jisu l-approach tiegħi. Jekk hemm xi tip ta' approach li nieħu, għalkemm ma jimmaġinax li joħroġ ta' sejk biċ-ċar din taħdita, huwa taħdita ta' żewġ affarijiet. L-onet l-approach storiku f'dik li l-unġran ta' tissejjaħ l-istorja intellettwali, ġifieri l-istorja tal-idea assoċjata ma' nsajdu skola partikolari fil-filosofija politika Angliża marbuta ma' Quentin Skinner u ma' nies oħrajn bħal David Runciman iktar reċenti fl-Amerika ma' Tony Grafton li huma essenzjalment storiċi tal-storiċi intellettwali. Bħala orientament tagħhom jinfasizzaw il-kuntest tal-ideat. Jiġifieri jagħmlu dan biex jipprovaw jevitaw anakronizmi illi huma spissi ħafna fejn wieħed jipprova jifhem il-sorsi tal-ideat fil-passat il-barra mill-kuntest tagħhom, jiġifieri l-analiżi tat-testi, l-analiżi tal-lessiku, tat-terminoloġija li kienu jużaw il-filosofi tal-passat, jinqraw f'dan il-metodu fil-kuntest tagħhom biex hekk wieħed jevita illi jinterpretom wisq minn kuntest kontemporanju. L-orientament ieħor tiegħi naħseb li huwa dak dialettiku, dialogiku li x'imma tew ieħor wieħed jista' jassoċjah ma' filosofi bħal Jürgen Habermas u iktar reċentement ma' Sejla Ben Habib li fil-qatt ħa nirreferi għaliha iktar il-qudiem. L-għolliet bħala premessa għal dak li ħanajt, inqis il-kunċetti jew nitkellem dwar il-kunċetti ta' sovranità u ta' ċittadinanza bħala kunċetti essenzjalment moderni, ġifieri li sawru u sawru fil-filosofija moderna fil qed nifhem mis-seklu 16-17 il-qudiem. Fil-każ tal-kunċett ta' ċittadinanza, naturalment, dan imur lura sa' minn il-Griegi tal-qedem meta kienu l-idea tal-polis, naturalment allura il-politos huwa il-polites huwa il-ċittadin marbut mal-belt, l-istess ħaġa mbagħad fil-ksib Ruman il-ċifers il-ċittadin huwa marbut mal-ċivitas. Però proprju minħabba li l-idea ta' sovranità almenu kif waslet lilna dawn l-aħħar tliet sekli, naħseb li hija huwa kunċett hija nozzjoni moderna, ġifieri bdiet fil-filosofija fil-ksib modern, allura dak ukoll wassal biex il-kunċett ta' ċittadinanza intrabat mal-kunċett ta' sovranità fil-modernità u allura b'xi mod ħa ukoll dik ix-xejra. U li nixtieq nasal għalih il-quddiem huwa appuntu li fil-kuntest kontemporanju fejn l-idea ta' sovranità stess għal diversi raġunijiet jeftiċ li tiġi b'xi mod maħsuba minn ġdid. Tant ieħor il-kunċett tal-ċittadinanza ġifi bewet ieħor dan huwa l-ġist li ħankun qiegħed nieħu. Dan għandu diskutilli iktar fl-ewwel parti. U nagħmel hekk
bil-nibdal kemm mhux għanamel mhux għandħol l-istorja tal-affarijiet, però naħseb li l-eruq tal dawn l-idejat jinsab fil-kuntest storiku u fil-bidliet storiċi li saru mal-żmien. U naħseb dan jgħinna nifhmu aħjar il-problematika kontemporanja illi fil-fatt nixilja at some point naslu għalija. Il-problematika fil-qasir naħseb nistgħu nfissruha b'dan il-mod u dan hija xi ħaġa li nispera li tiġi ċarata aħna u nitħattu. Kien hemm proċessi jew hemm proċessi li huma inevitabbli li waslu biex is-sovranità tal-istat m'għaddix daqshekk illum, m'għaddix daqshekk b'saħħitha daqs kemm kienet qabel. Però l-istituzzjonijiet legali u politiċi, speċjalment dawk internazzjonali, għadhom ibbażati fuq il-kunċett tradizzjonali tas-sovranità. U dan huwa li joħroq diffikultà, dan huwa li joħroq il-problematika li naħseb wieħed irid jindirizza. Ġifieri f'dan il-diskors ħajtlu f'xi mod jew ieħor l-idejat dwar drittijiet fundamentali tal-bniedem, il-dritt jew liġi internazzjonali, relazzjonijiet internazzjonali ġifier politika internazzjonali u f'ċertu stent nistgħu wkoll naraw kemm l-idea ta' poplu tista' tiġi assimilata fil-kunċett tal-istat, jiġifieri naħseb fil-filosofija moderna waħda minn affarijiet li jispikkaw hija li l-idea ta' poplu ta' ġens u naturalment ġens poplu magħmul minn individwi ġi assimilat ma' l-idea ta' l-istat. U naħseb dak huwa wieħed mill-affarijiet mid-direzzjonijiet li opposti li issa wieħed qed jimxi fih. Naturalment il-problema mhijiex tista' tidher anke jekk nieħu il-terminoloġija illi tintuża, jekk imorru lura għal ejwet jor fejn ħa nibda, jiġifieri għas-seklu 16, fejn ma kienx hemm essenzjalment dak li llum isejħu liġi internazzjonali illi fl-aħħar 60 sena mhux li tżdiedet fl-importanza tagħha imma assumiet rwol iktar importanti u effettwat b'mod ħafna iktar dirett il-dritt il-liġi domestika ġifieri dritt ta' kull pajjiż. Dan ma kienx hekk sa ngħidu qabel it-tieni gwerra dinija. Però jekk imorru lura mas-sekli qabel ma kellna l-bidu tal-idea u realtà tal-istat nazzjon, ma kienx jitkellmu fuq liġi internazzjonali, kienu jitkellmu fuq il-kunċett l-idea ta' jus gentium illi fil-fatt għandha diffikultà fit-traduzzjoni tagħha, għaliex tista' tiġi tradotta minħabba li dak iżmien ma kellix il-sinifikat li ngħata dwarha li tista' tiġi tradotta kemm bħala il-liġi ta' bejn in-nazzjonijiet jus interġettet jew kellha il-liġi tal-popli. Din il-ċertu mod sottiljezza li llum nistgħu nitkellmu fuqha ma kienx daqshekk ċara fi żminijiet li mgħoddija, proprju għaliex ma kienx hemm din id-differenza bejn l-istat, l-idea ta' stat u l-idea ta' poplu għal-raġunijiet differenti. Kifatt, il-realtà li qed nitkellmu fuqha illum hija waħda fejn il-sovranità domestika, il-sovranità ta' pajjiż individwali, anki f'kuntest demokratiku ġifi sovranità demokratika, naqset fl-importanza tagħha. U allura dan wasal biex żviluppaw idea differenti ta' kif wieħed jikkonċepixxi il-kunċett ta' sovranità u b'riżultat ta' dan anki l-kunċett ta' ċittadinanza, direzzjoni li ħaniħu hija dik tal-idea tal-kosmopolitanizmu li nfissra iktar quddiem. L-idea ta' kosmopolitanizmu ġifieri il-ċittadin tad-dinja, il-politess il-ċittadin tal-kosmos, li mhijiex marbuta daqstant ma' territorju, imma iktar nazzjonali minn hekk. Insibuha mod pjuttost espliċitu fil-filosofija griega u rumana, speċjalment dik fil-filosofija tal-istoiċi,
il venne a quel speravo come da cui proponeo l'idea da cosmopolitanismo contemporaneo, però ho dato al punto quindi già sotto titolo tal dita fece certo importanza o centralità fafna mill-awturi fafna mill-filosofi contemporanei ġifiri l-awturi li kitbu fl-aħħar 15-20 sena. Però kif qabel dan kollu li naraw fl-isfond tal-iżvilupp tal-kunċett stess ta' sovranità illi kif huwa jew in jiena qis almenu bħala kunċett modern, jiġifieri kunċett illi jibda bil-filosofija moderna tas-seklu 16 u 17. Issa naturalment m'iniex ħanagħmel diskors fuq l-istorja tal-filosofija, però ħan iħu dawn iż-żewġ eżempji ħan nitkellem fuqhom dilwaqt anki fil-mod ta' kif inqraw mill-filosofi kontemporanja biex il-focus ta' din it-taħdita huwa fil-fatt fuq hekk. Żewġ filosofi magħrufa illi kontribwew għall-bidu tal-kunċett tal-sovranità kif waslet lilna matul is-sekli huma Jean Bodin u forsi aktar magħruf Thomas Hobbes. Però fil-verità naħseb il-wieħed mill-awturi li sawru il-ħsieb tas-sovranità fil-modernità kien pjuttost kif il-fatt Jean Bodin. Fil-fatt hemmhekk hemm spalżaj fil-data tal-ktieb sitt kotba dwar ir-Repubblika kiteb fil-1576 mhux fil-1566. Interessanti li fil-1566 fil-fatt Bodin kiteb ktieb ieħor li kien jismu il-metodu biex wieħed jifhem u jitgħallem l-istorja b'mod faċli t-titlu kien bil-Latin, metodu sad faċli istorja u kognizzjoni, illi fih uża kien bil-Latin, uża terminu li fil-fatt huwa rari anki fil-lessiku filosofiku ta' dak iż-żmien, uża kelma speċifika suverenitas, sovranità, li ma kienx tintuża ta' sex biss, xi wieħed ma jiltaqax magħha fil-kitbiet ta' dak iż-żmien ta' sex biss. Iktar il quddiem biddel fehmtu u beda juża flok suverenitas sa' kien bil-Franċiż baqa' juża sovranità, però fil-kitbiet tiegħu bil-Latin beda juża l-kelma majestas. Biex jagħmel distinzjoni appuntu bejn is-sovranità li hija sempliċi u assoluta, jew kien jattribwixxi għas-sovranità tar-re li kienet essenzjalment territorjali, jiġifieri għal Bodin il-sovranità hija marbuta ma' territorju ġeografiku limitat, illi f'dak it-territorju sovran, ċoħe r-re, kellu poter assolut, jiġifieri. Bekk kien jifhem, u dan il-mod jispjega mod qasir, il-ħila, il-kapacità, il-poter u l-autorità, il-potestas u l-autoritas, illi jagħmel il-liġi mingħajr ma jikkonsulta lil ħadd iktar. Il-sovranità Bodin jikkonċipiha bħala id-dritt li tilleġisla. Mingħajr ma tikkonsulta lil ħadd ieħor. Issa, ovvjament għalkemm Bodin huwa difensur tal-monarkija, ġifieri tat-tmexxija minn persuna waħda, ma jeskludix minkejja il-preferenza tiegħu l-istess ħaġa bħal Hobbes. Ma jeskludix il-possibilità li s-sovranità tkun eżerċitata minn grupp żgħar ta' nies, jiġifieri minn aristokrazija, jew inkella mill-ċittadini direttament jew permezz tar-rappreżentanti tagħhom. Però l-puntu li l-eżerċizzju tal-sovranità nirrepeti huwa marbut territorialment, jiġifieri marbut ma' post fiżiku, konfini ċari, u marbut ma' l-esklużjoni tal-ieħor. Issa hawnhekk hija nagħmilha espliċita jien, però hija ċara. Illi meta wieħed jgħid li tista' tilleġiżla mingħajr ma tqis lil ħadd ieħor, u din l-idea tal-ieħor ħanerġgħu niġu għalha aktar quddiem għaliex hija xi ħaġa li jiktbu fuq għall-awturi kontemporanji minn Levinas għal Derrida, eċetera. Din hija waħda mill-ideat fundamentali
li saru fil-fema tiegħi il-sovranità moderna. Jiġifieri karatterizzat l-400 sena wara modern. Dik ta' l-esklużjoni. Jiġifieri jekk inti jew ir-re illi tista' bil-Malti tiġi ta' għot u manki mill-sudditi tiegħek appuntu għax huma sudditi. Però anki kieku kellek tikkonċepixxi l-idea ta' sovranità li hija iktar popolari, jiġifieri tinvolvi l-ċittadini, dak li joħroġ mill-eżerċizzju ta' dik is-sovranità huwa esklusiv, jiġifieri ma jqis lil min mhuwiex parti minn dik il-konglomerazzjoni ta' nies li qegħdin jieħdu id-deċiżjonijiet. Interessanti illi kif qatt Bodan jqis illi jippreferi naturalment il-monarkija u hawnhekk u jiret l-idea li ħafna drabi naħsbuha medjevali, però li fil-fatt mur lura għad-dritt Ruman. Jiġifieri l-idea illi ir-re huwa il-liġi ħajja li titkellem. Liġi animata, ġifiri il-kelma irrieda id-deċiżjoni ta' min imexxi tar-re hija il-liġi. Dik hija il-liġi, id-deċiżjoni dak li joġob, fis-sensi dak li jrid ir-re. Fil-filosofija politika medjevali kienu jirreferu għalha bħala l-idea illi ir-re appuntu huwa l-lex animata eloquens, il-liġi ħajja li titkellem. Il-kelma tar-re hija liġi. U allura u għalhekk fil-fatt illi fil-perjodu modern sa kemm biex nieħu jisu milestone storika. Minn ma nħodha wisq bis-serjetà, però jekk tieħu milestone storika għalhekk sa r-Rivoluzzjoni Franċiża, il-perjodu li ġie qabel jiġifieri żmien Bodin, r-Rivoluzzjoni Franċiża nirreferu għalih bħala l-assolutiżmu. Fejn is-sovran, ir-re, huwa assolut, fis-sens li għandu il-poter assolut fuq is-sudditi għaliex huwa l-liġi. Mela m'hemmx differenza bejn min qiegħed jikverna u min qiegħed jilleġisla. Huwa proprju għalhekk imbagħad nifhmu li fil-ksib demokratiku, fil-prattika demokratika moderna, illi b'xi mod żviluppat mhux bħala idea, però bħala prassi wara il-Rivoluzzjoni Franċiża kemm biex nidu dik bħala milestone. Wieħed mill-prinċipji fundamentali f'demokrazija huwa separazzjoni tal-poter. Jiġifieri li min jikverna mhuwiex dak li jilleġisla. Imma li għandek il-parti mill-istat li huwa leġislattiv. Mhux hekk minn żmien Bodin sa biex ngħidu hekk il-Rivoluzzjoni Franċiża. Ħabba ngħid xi ħaġa kemm biex inżerżaqha ftita issa fuq il-filosofija kontemporanja u xi awturi kontemporani. Wieħed mill-awturi kontemporani li kiteb kontra dan il-kunċett ta' sovranità, meta ngħid kiteb kontra mhux biss b'mod polemiku, imma b'mod appuntu ta' analiżi storika u għalhekk qatt li anke meta tnagħmlu l-filosofija kontemporanja, is-sens storiku tal-idea huwa importanti anke għal min jagħmel il-filosofija, ġifieri għaliex dawn l-awturi stess jitilbu minn punt storiku ħafna drabi u qed jirrelataw ma' kunċetti li huma storiċi li jaraw l-iżvilupp tagħhom li jagħtu qari ta' dak l-iżvilupp storiku. Agamben fil-partikolarment fil-ktieb tiegħu fil-fatt jismu l-Homo Sacer Towards Sovereignty and Bare Life. Juri preċiżament polemika ma' awtur li kien assoċjat ma' reġim nazista, ma' Charles Smith, juri preċiżament kif il-mod kif sviluppa f'dawn it-300 sena l-istat kien bħala aġent ta' esklużjoni li jagħmel eċċezzjonijiet. Jiġifieri fil-waqt li dan huwa ħsieb ta' Gambel filosof, fil-waqt li l-idea tal-istat oriġinali anke żviluppat bħala xi ħaġa u l-eżerċizzju ta' sovranità tal-istat hija xi ħaġa li taħat lil-popli jew taħt persuna waħda
jew inkellam kif il-kuntest demokratiku da għadhom flimkien. L-idea ta' sovranità, stib ta' għambeni kinsan użad il-kelma, id-deġenera billi l-istat joħloq eċezzjonijiet, iġifiri l-istat mod sistematiku, l-eżempju ċari li juhu danu għal appuntu il-vota l-istat fil-reġim nazista, l-istat joħloq jew jagħmel minn gruppi ta' nies eċezzjonijiet. Fejn allura il-liġi tiġi applikata bl-ebda mod biex tiddefendi jew biex tħares xi drittijiet tagħhom imma appuntu biex tilleġittima dik l-esklużjoni, dik kif il-fatt twassal għall-ċaħda tal-drittijiet fundamentali tagħhom. Agamben ikompli fuq u jgħid u stess jgħid ikompli fuq l-idea ta' Foucault, l-idea tal-biopoter u l-biopolitika ta' Foucault. U f'dan il-kuntest li jasal biex jgħid illi s-sovranità hija l-awtorità li tagħmel din l-eċezzjoni. Hija s-sovranità l-eżerċizzju ta' sovranità illi l-istat jieħu fuqu d-dritt mingħajr l-ebda referenza għal xi ħadd ieħor jew għal xi pajjiż ieħor jew għal xi entità internazzjonali għal xi kien eżistenti illi jagħmel eċezzjoni. Ġifieri jgħid li f'dan it-territorju dan il-grupp ta' nies huma kompletament svestiti minn dak li hum ordinarjament id-drittijiet ta' ċittadin. Iktar qudiem naraw kif Hannah Arendt, li wkoll hija punt ta' riferiment importanti, svolġiet dawn l-ideat. Ħana dima nar għal Hobbes. Hobbes huwa ħafna iktar magħruf naturalment fl-istorja tal-ħsieb politiku. U fil-qosor Hobbes għex fi żmien il-gwerra ċivili Ingliża fejn raw u d-demajnejh dak li fil-fatt jiddeskrivi fil-tip iktar magħruf tiegħu Leviathan, raw qudiemu sitwazzjoni tal-gwerra ta' kulħadd kontra kulħadd. Jiġifieri ra dak li jiddeskrivi s-sitwazzjoni fejn kull bniedem huwa bħal lupu tilest li jaħdaq kull bniedem ieħor, dak il-homo homini lupus. U allura, al kontrarju tal-idea aristotelika li l-bniedem huwa minn natura tiegħu kollaborativ li jfittex li jgħix mal-oħrajn, li l-bniedem huwa minn natura tiegħu soċjali, fil-sens propju tal-kelma soċjali, kelma soċjetà ġie naturalment mill-kelma Latina soċjetas li derru tagħha huma fil-idea ta' socius, jiġifieri ta' ħabib. U fil-fatt, kif nafu fil-filosofija politika ta' Aristotele, tiżviluppa mill-etika tiegħu li hija l-etika tal-ħbiberija. Il-karakteristika fundamentali ta' soċjetà hija ta' grupp ta' ħbieb appuntu soċi illi jingħaqdu flimkien biex f'din l-għada, f'din is-soċjetà kulħadd ikun jista' jilħaq il-miljat tiegħu. Aristotele huwa kompletament differenti, Hobbes huwa kompletament differenti minn Aristotele. Għal Hobbes il-bniedem min-natura tiegħu huwa mhux biss egoist imma huwa violenti u dak li jwassal il-bniedem biex jifforma s-soċjetà mhijiex il-liberija li qisha tisbuq minnu li allura jrid jaqsamha ma' ħadd ieħor imma hija l-biża' li f'kull mument jista' jkun hemm xi ħadd il-ġar tiegħek illi ħajoklok. Hija l-biża' tal-mewt. Aħna ħafna drabi anke fil-kitbiet politiċi naraw il-Hobbes bħala ħassib politiku jew inkella minħabba l-epistemoloġija tiegħu bħala l-bidu tal-empirizmu Ingliż. Però fil-fatt l-eruq tal-ħsieb politiku ta' Hobbes jinsab fil-psikoloġija tiegħu li hija bbażata fuq il-biża' illi minn naħta ħomba tija bbażata fuq il-fizika tiegħu, però dak huwa diskors ieħor. Però hija l-biża għall-Hobbes illi twassal lin-nies biex jiffurmaw is-soċjetà. Il-bażi tas-soċjetà mhijiex il-biberija imma il-biża. Fil-fatt, kemm dawk
sottiliet da terminologia det fil-fatna fil-studio ta' filosofija nasplu ma' importante ħafna. Hobbes qatt ma' juża il-kelma societas, society, etc. Hobbes juża l-kelma commonwealth. Li ħafna distaccata u li għandha għandha distakk komplet minn kull idea morali. Dan huwa importanti wkoll jekk qed niddu l-Hobbes bħala wieħed mill-awturi li influenzaw l-idea ta' ċittadinanza. Għaliex minn hawnhekk għandna eżempju ieħor ta' kif il-mod kif żviluppat l-idea ta' kif wieħed ikun parti minn soċjetà, ta' kif wieħed ikun appuntu ċittadin, minn Hobbes il quddiem ma baqgħet taqshekk marbuta mal-rabtiet bejn persuni. Imma jista' jkunu kwistjoni ta' interessi, jista' jkunu affett oħrajn, però mhux dak il-bond ir-rabta bejn il-persuni. Qed ngħid dan minħabba li diversi mill-awturi kontemporani li jitkellmu fuq iċ-ċittadinanza jenfasizzaw proprju il-fatt li iċ-ċittadinanza m'għandix tkun semplicement ċaġa artifiċjali qatt legali li bih l-istat b'xi mod jaddotta jew jinnaturalizza jew b'xi mod ieħor jagħmel dak li jkun ċittadin, imma l-ċittadinanza hija bbażata fuq xi ħaġa ħafna iktar bażika, kunċett morali tar-rabta bejn in-nies. Kemm biex nieħu eżempju ieħor kif għamilt fil-każ ta' Baudin, wieħed mill-awturi kontemporani illi mill-filosofi kontemporani, anke ovvjament ikun hawn oġġezzjoni li wieħed isej jaħlu filosof, illi engaġja ma' Hobbes reċentement ħafna fil-fatt fl-aħħar kitbiet tiegħu huwa Derrida. L-aħħar kitbiet tiegħu The Beast and the Sovereign, ir-referenza naturalment hija għal hawnhekk, Leviathan huwa il-mostru bibliku, il-bestja f'dan is-sens. Hawnhekk naraw, forsi hawnhekk ma tantx il-biċċar, però dawn naturalment huma n-nies. U interessanti li hawnhekk l-iskrizzjoni li hija miktuba fuq hija meħuda mill-tip ta' Job fil-Bibja illi bil-Latin minn l-ebda qawwa fuq l-art illi tista' tqabbilha miegħu ma' sofra. M'hemm xejn li jista' għalih, m'hemm xejn li hemm minnu. M'hemm xejn li hemm mill-awtorità u s-sovranità marbuta ma' persuna jew grupp ta' persuni illi għandhom l-awtorità li jilleġislaw u li jeżegwixxu l-liġijiet f'territorju delinjat partikolari, ġifri f'konfini partikolari. Derrida li fil-fatt nixan komplikaw sla affarijiet imma f'dan l-ktieb li semmejt f'diversi postijiet oħra jidħol anki f'dibattitu kultant polemiku ma' l-ideat ta' Agamben. Jieħu l-Hobbes fl-spot, ġifieri jieħu l-istat li huwa waqaf fuq il-biża' li jagħmel Derrida fid-dekostruzzjoni tiegħu appuntu tal-Leviathan ta' Hobbes li jgħid huwa li dak il-lupu illi l-interpretazzjoni ġenerali ċaktar anki mal-Hobbes kienet illi il-bniedem jibża mill-ieħor, il-bniedem l-ieħor li huwa l-lupu. Ġifieri li jiena naqra l-ħadd ieħor bħala l-lupu li jest li jottonni u għalhekk għaliex m'għandi l-ebda s-oħra, niddeċiedi li naqbel ma' ħadd ieħor biex naqblu bejnietna li għandu jkun hemm re li lest intu l-awtorità kollha fuqna bassa jagħmel żewġ affarijiet jiddefendina kontra l-għadu minn barra u jiddefendina kontra xulxin, dan huma żewġ kondizzjonijiet li fuqhom huwa bbażat il-ħsieb ta' Hobbes. Lest li nagħtu dik l-awtorità kollha għaliex nibżgħu mill-ieħor li huwa l-lupu. Fid-dekostruzzjoni tiegħu Derrida li qed jingeġġja ma' wieħed mit-testi l-iktar importanti u fundamentali fil-filosofija moderna li sawru fost affarijiet oħra l-kunċett ta' sovranità. Jgħid illi il-lupu huwa il-jien, mhux l-ieħor. U juża dan biex jgħid illi fil-fatt fl-aħħar mill-aħħar il-jien u s-sovranità huma divizibbli. Jiġifieri illi jistgħu jinqasmu. U hawnhekk li jagħmel Derrida huwa li jmur propju kontra
concept basico ta' sovranità moderna illi fil-fatt insibuha anki t-bodan illi il-karakteristika awlenija ta' sovranità hija l-indivisibilità. Anki hawnhekk naraw dan huwa l-frontispizju l-faċċata ta' quddiem tal-Leviat. Naturalment dan aħħar anki żviluppaw studji fuq dawn il-faċċata tal-kotba l-inkipruta żmien għaliex mod allegoriku kienu jfissru l-kontenut, ġifi hemm rabta kbira bejn l-immaġni u l-kontenut. Li juri hawnhekk laqda l-idea tal-korp politiku, the body politic, li juża wkoll Hobbes, hija li huwa indivisibbli, ġifi b'istess mod palma il-partijiet kollha tal-ġisem huma indivisibbli. Is-sovranità hija karakteristika karakterizzata mill-indivisibilità. Derrida fil-fejn wera jani ġew pubblikati wara li miet l-aħħar seminars tiegħu propju jmur kontra din idea ta' sovranità bħala indivisibbli. Dan diġà jtina forsi idea ċara ta' kif il-filosofija kontemporanja ħadd żewġ eżempji biss issa. Il-filosofija kontemporanja titratta il-konċett ta' sovranità u allura ta' ċittadinanza f'kull dan il-kuntest din traiettorja storika. Bodan u Hobbes kienu qed jikdbu f'wieħed mill-iktar momenti importanti tal-politika tal-iżvilupp politiku modern. U ċoe fil-każ ta' Bodan ftit qabel fil-każ ta' Hobbes waqt u eżatt wara dik jusejjaħ trattat ta' Westfalia fil-1648 li ikkonkluda b'xi mod il-gwerra ta' 30 sena. Jaħna drabi nisuha bħala gwerra ta' reliġjoni fil-fatt kienet gwerra għal territorju, għal espansjoni territorjali bli skuża tal-alleanzi protestanti u kattoliċi, ecc. Mhux ħajt ħafna fuq hekk, però trattat ta' Westfalia kien ibbażat fuq żewġ prinċipji fundamentali. Ħafna drabi nsemmu wieħed minnu biss. Iż-żewġ prinċipji fundamentali li fuq kien ibbażat dik imsejħa paċi ta' Westfalia kienu dawn. L-ewwel nett illi dak il-prinċipju hekk imsejħa cuius regio eius religio. Jiġifieri illi l-appartenenza reliġjuża ta' kull ċittadin hija marbuta mal-appartenenza reliġjuża tar-re. Jiġifieri inti issegwi r-reġjun tar-re. Naturalment issa anki hawnhekk naraw fejn id-dritt tal-assenza kompleta tad-dritt tal-libertà tal-assoċjazzjoni reliġjuża, eċetera, ma mhux hekk biss, min dak huwa mod superfiċjali ta' kif naraw. L-idea illi il-sovran jassumi fih il-membri kollha ta' dak it-territorju li fuq għandu l-awtorità. Anki fuq xi ħaġa kemm hija l-appartenenza reliġjuża. Dan huwa l-ewwel prinċipju biss. It-tieni prinċipju fil-każ tal qed huwa iktar importanti għaliex dak kien li fassal il-relazzjonijiet u l-politika internazzjonali għal 30 sena ta' wara. U dak kien il-prinċipju illi stat ma għandu assolutament ebda dritt illi jintervjeni fl-affarijiet domestiċi ta' stat ieħor. Il-prinċipju ta' non-intervention. Allura dax fisser, illi l-istati kollha jaqblu bejniethom illi jgarantixxu lil xulxin illi huma għandhom dritt assolut, minn mexxi għandu dritt assolut fuq in-nies li jabitaw dak it-territorju u għalhekk is-sovranità kien marbut mat-territorjalità, dan huwa l-prinċipju li saħħu. Jiġifieri li stat re f'dal-każ m'għandu l-ebda dritt illi jindaħal lir-re ieħor x'jagħmel fl-istat tiegħu. Jista' dak ir-re jobtol lill-min irid u li magrupp irid u jagħti liġijiet li huma inġusti kemm irid, l-ebda stat ieħor ma jista' jindaħal. Dan huwa dak illi saħħaħ l-idea tas-sovranità moderna b'tali mod illi inti li tabidu għal dak li jsejħulhom istati nazzjoni. Illi
che non basate fu sovranità assoluta da che territorio vista o iango li ridu da che territorio minar le da intervenzioni da hat fizmi naturalmente fejn ma che lem debda dritt u is istituzzjonijiet internazzjonali il bxi mod jistgħu jwaqfu lil xi ħadd li mili jagħmel xi ħaġa. Imma dan huwa l-bilanċ tal-poter li li jinħolu. Naturalment kien hemm awturi f'dak iż-żmien li hu semmejt jużġenzu kien awturi f'dan iż-żmien li kienu qed iwissu kontra dan li kienu qed jgħidu li jeżisti dan il-jużġenzju li jorbot lil kull awtorità ma drittijiet ta' nies li huma universali li allura jpoġġu ċertu obbligi fuq kull min imexxi. Hemm il-ċitazzjoni fuq il-ġarru mhux għaniqaf ħafna fuqha, però għamlek il-dawn imx lejn il-bidla, moment ta' bidla fil-ħsieb. Kant naraw bidla importanti ħafna. Mela, il-relazzjonijiet bejn, f'dan il-kuntest li kien semmejt, il-relazzjonijiet bejn statu ieħor kienu regolati sempliċement minn trattati bilaterali jew multilaterali bejn l-istat. Li jaqlu fuq ċertu affarijiet stat ma' ieħor. U minn hemmhekk li bdiet tiżviluppa l-idea tal-liġi internazzjonali, ġifieri liġi bejn nazzjonijiet differenti. Kant fil-1795, f'dan il-trattat famuż tiegħu dwar il-paċi dejjema, juża terminoloġija differenti. Kant kien influenzat f'dan is-sens mill-idea li semmejt qabel stoika tal-bniedem huwa prinċipalment ċittadin tad-dinja, jiġifieri qabel ma huwa jew li lem il-fatt li huwa ċittadin ta' territorio ta' pajjiż ta' stat partikolari huwa ċittadin tad-dinja, mhix kwistjoni ta' li huwa fundamentalment bniedem, imma l-idea ta' ċittadinanza, ġif ta' appartenenza dinija, mhix sempliċement għal huwa bniedem, juża l-frażi għalhekk l-idea ta' world citizenship, ġifi ta' ċittadinanza dinija. Liġi ta' ċittadinanza dinija li kaħna drabi nirreferu għalih bħala il-jus kosmopolitikum li huwa differenti jew li jagħti direzzjoni partikolari l-idea ta' jus ġenzju li hija komuni għal popli kollha, imma hawnhekk hija liġi tal-ċittadini ta' ċittadinanza dinija mhux il-liġi tan-nazzjonijiet. Kant u hawnhekk għalhekk ħadd din il-biċċa li hija l-konklużjoni fil-fatt ta' trattat fuq il-paċi perpetwa. Kad mhux qed jgħid li dan id-dritt jew din il-liġi għandha tieħu post il-liġi internazzjonali, jiġifieri it-trattati jew l-għaqda flimkien ta' trattati bejn stati differenti, imma tissupplimentahom tgur magħhom. Naturalment dan kien fi żmien, kanta dwar tikter fi żmien fejn ma kienx hemm l-iżvilupp tal-liġi internazzjonali kif nafuha llum. Però li għamil kant appuntu kien li ispira ħafna mill-ħassiba kontemporani, dawk li ġew warajhom anki kontemporani, fuq din l-idea illi l-bniedem mhuwiex li ċittadinanza mhijiex biss marbuta ma' territorju, jiġifieri ma' liġi domestika, ma' sovranità tal-istat marbuta ma' territorju, imma l-idea stess ta' ċittadinanza li wieħed ta' appartenenza tmur lil hemm minn dawn il-fruntieri. Bizzat immaġinaw ta' kizmin da' tikin jgħat jgħat kien minn jusbala sotament ċaħġa utopika u fantazjuza. Pero din kienet id-direzzjoni li ta' bħal ħafna oħrajn li dan iż-żmien però anki qablu kellhom l-idea ta' paċi dejjima dwar il-possibilità tagħha jew almenu bħala idea li wieħed anki jersu jersalih kif spiss jiġri ir-realtà marret fid-direzzjoni opposta ta' dak li kienet jgħid kant sakemm naħseb ma' żmien kien hemm il-bedajtir. Raġun, kummenzaj, kant kien qed jikteb ovvjament fi żmien fejn kien qiegħed jissaħħaħ, kien qiegħed tissaħħaħ
l'idea appunto è l'istat yijbor fih mod complet lil persuni li formaw di che società. Quindi ma istat si distingue bene stat u società li l'istess faccia. Li get marbuta anche ma c'è tutte le relazioni di Natao tal'idea tal Volksgeist ta Hegel, ġifieri l-idea tal-ispirtu tal-poplu li jilħaq il-quċċata tiegħu, il-milja tiegħu, aktar minn baxx li jilħaq il-milja tiegħu fil-istat, l-istat huwa dak li proprju jesprimi r-rieda tal-poplu. Interessanti għalhekk għaddan għaliex f'ħafna anki fil-lum ħafna nies ma jagħmlux distinzjoni bejn l-istat, pereżempju pożizzjoni li jieħu gvern, anki pożizzjoni fora internazzjonali, eċetera, u il-poplu, ġifieri hemm l-idea which is taken for granted, illi l-istat jesprimi r-rieda tal-poplu kollu. L-istat fl-eżerċizzju appunto ta' sovranità u fid-difiża ta' sovranità tiegħu vis-à-vis stati oħra qiegħed jesprimi dak li huwa l-poplu. Din hija il-parti mill-words ta' dan iż-żmien li xi ħadd bħal Kant ma mhux biss, għandna naħseb ħafna mill-awturi kontemporanji li ftit minnhom diġà riferita lihom u ftit oħrajn ġejjin, huma kontra jgħid hemm distinzjoni, wieħed għandu jagħmel dik id-distinzjoni bejn in-nies u l-istat. Naturalment dak li qal Kant tieħed f'direzzjonijiet differenti. Għalli naġġel ftit, eżatt wara Kant naraw ir-Rivoluzzjoni Franċiża, l-unika ħaġa li rrid ngħidha hawnhekk għax diskorsi sa jkun kbir biss, l-unika ħaġa li rrid nissottolinja hawnhekk huwa li sodu aħna nirreferu għal dikjarazzjoni tal-drittijiet tal-bniedem li ħarġu fir-Rivoluzzjoni Franċiża. Fil-fatt ir-Rivoluzzjoni Franċiża, anki jien għamel ta' ngħid għalhekk sa hawnhekk għall-enfasi, isibu dikjarazzjoni tal-drittijiet tal-bniedem u tal-ċittadin. Iġifieri, mhijiex sempliċement dikjarazzjoni tad-drittijiet tal-bniedem, imma tal-appartenenza ta' persuni għar-Repubblika, għar-res pubblika fis-sens propju ta' dak il-grupp ta' nies. U jeżisti dibattitu anki fost filosofi iktar reċenti semmejt il-Hannah Arendt u l-Levinas l-ewwel dwar jekk l-idea tad-dritt tal-bniedem jinkludix fih l-idea ta' ċittadin, jekk jistax ikollok idea ta' drittijiet tal-bniedem mingħajr l-idea ta' ċittadin, mingħajr l-appartenenza lejn grupp politiku. Xi ħadd bħal Hannah Arendt li f'ċertu mument se naraw esprimiet anke ċertu xettiċiżmu dwar ċertu diskors dwar id-drittijiet tal-bniedem, tajt appuntu twissi li l-kunċett tad-dritt tal-bniedem jista' jgħu bħala fundamentali, ġifieri bħala tant bażi kull laqqas jekk tiġi ċittadinanza, jista' jintuża sabiex jofhom lill-bniedem ma xi ħaġa li hija essenzjali għalih, jiġifieri il-ċittadinanza, ir-rabta tiegħu ma' grupp ta' nies, ma' gruppi oħra. U li joħroq allura dak l-istat ta' esklużjoni li semmejna dwar. Interessanti ħafna illi f'wieħed mill-artikli ta' dan il-dikjarazzjoni ta' drittijiet hemm enfasizzata d-dritt li wieħed jipparteċipa personalment f'dak li huwa il-deċiżjoni jew permezz rappreżentanti f'dak li huwa it-teħid ta' deċiżjonijiet. U dan nafu fil-Rivoluzzjoni Franċiża, is-sovranità tal-poplu baqgħet, però imxejna lejn sovranità demokratika vera, mhux iktar sovranità li hija assoluta f'persuna waħda li kienet sorry ġifieri il-waqt tal-Bastilja u tuħ ir-ras tal-Luigi XVI, dan is-sinifikat illi il-sovranità mhijiex qiegħda persuna li huwa aristokrazija, però fil-poplu, fil-demos, Però kunċett ta' sovranità baqgħet. Jiġifieri, dak li qabel seta' jagħmel individwu, ir-re assolut, li jagħmel il-liġi u li jeskludi l
del gruppi Tanis, e sta sciolta se dai sì, però non democratico. Ordini a riflessione da come i filosofi contemporanei parlano di Jasemmet, e lì anche democrazia, anche se sta democratico, liberale, eccetera, gli sta in holo situazioni, un holo situazioni, fein, gruppi tanis, gli giù esclusi, io bili gli giù ma i tesù alla cittadini, li allora ma ha usciato la protezione di ligi domestica, io modi ora. Udini attenzioni della filosofia politica contemporanea lì ha concernata da un temi, tibda toħroġ. U dak li xina sara li lejn l-axar. Id-dikjerazzjoni tal-Dikjerazzjoni Universali tad-Dritt tal-Bniedem, inċidentalment 300 sena eżatt wara t-trattat ta' Westfalia li semmejt qabel, huwa dak li ġab bidla normi fis-sistema fil-sistema u fil-liġi internazjonali, ġifiri l-onet, il-kelma dikjarazzjoni universali, hija dikjarazzjoni, ġifiri il-nis li kienu voluti fil-drafting tal-dikjarazzjoni universali ta' diritti tal-bniedem, kellu dibattiti pjuttost estensiv fu x'kelma jużaw, hija dikjarazzjoni, miex konvenzjoni, miex bil fejn stati differenti jaqlu jaqlu dawn u mad-drittijiet tal-bniedem u din hija sinifikattiva f'dak li qed ngħidu. Illi mhijiex eżerċizzju ta' sovranità individwali tal-istati li jiġu flimkien jaqlu jgħidu mod pożittivist jgħidu dawn u mad-drittijiet tal-bniedem, imma qed tiddikjara xi ħaġa li hija hemmhekk. Jiġifieri anke mingħajr din id-dikjarazzjoni, jiġifieri anke jekk l-istati ma jaqblux, u fil-fatt fid-dritt internazzjonali anke dawk l-istati li ma jissottoskrivux għal dikjarazzjonijiet jew li ma jew inkella ma jdaħlux fil-liġi tagħhom xi tip ta' dikjarazzjoni ta' drittijiet tal-bniedem, m'hemm bżonn dak il-bil tal-istat sovran biex wieħed jiddikjara d-drittijiet universali tal-bniedem. Diġa bet era ġdida fil-liġi u fil-politika internazzjonali, preċiżament għaliex il-liġi internazzjonali żviluppat mod illi biex titħares l-integrità u biex jitħarsu drittijiet fundamentali tal-persuni jista' jkun hemm ċirkostanzi fejn il-komunità internazzjonali dak kien ukoll żmien fejn reġa' ġiet irrikostitwita il-ġurs Mawda wara li League of Nations kien kompletament falla, fejn għandek l-idea ta' komunità internazzjonali, jagħmel diskors anke kritiku ta' kif titħaddem ġus maquda, eċetera. Però l-idea hija li l-komunità internazzjonali tista' tintervjeni f'dawk il-każijiet fejn stat sovran ikun qiegħed iċaħħad lin-nies illi nies li mhux bil-forsi huma ċittadini. Jista' jkunu nies li inzertaw qegħdin hemmhekk. Mod sistematiku ripetutu gravi imur kontra il-drittijiet fundamentali ta' dawk in-nies. Mela allura dak li 300 sena qabel kien tqiegħed bħala wieħed mill-prinċipji stessin tal-liġi u tal-relazzjoni internazzjonali waqa' spiċċ. Għaliex il-komunità internazzjonali mhux pajjiż ieħor, il-komunità internazzjonali tista' b'mod leġittimu tintervjeni. Iktar minn hekk, mhix din il-ħaġa importanti, però f'ċert sens superficiali hija importanti. Imma l-idea tal-limitu fuq is-sovranità. Jiġifieri l-istat huwa limitat fl-eżerċizzju tas-sovranità tiegħu anke fit-territorju fejn qiegħed jeżerċita. Li allura hemm xi ħaġa, id-dritt internazzjonali, il-komunità internazzjonali, il-normi valuri morali huma ddikjarati hawnhekk illi jillimitaw minnhom infushom l-esistenza tagħhom stess, jillimitaw dik is-sovranità, mela s-sovranità mhijiex
esercizio assoluto dal potere. L'assi, jekk sovran, jew gvern, jgħat jeżerċita il-mandat tiegħu, mandat popolari bl-approvazzjoni tal-poplu. Ċe ma ninsewx li il-gvern ta' Hitler kien elett demokratikament. Ċi riflessjoni kollha limbat waslet għad-dikjerazzjoni ta' drittijiet fundamentali għalmina f'dan iż-żmien kienet ħadet dan kollu f'konsiderazzjoni. Mel lura anki sovranità li hija demokratika, dan kien anki sovranità demokratika għand tirrappreżenta problemi li mhumiex żgħar. U dan kollu wasal biex il-kunċett stess ta' sovranità ma' żmien beda jiġi meqjus b'mod ħafna iktar limitat. L-ewwel semmejt il-Kant ħana ċaġa malajr dwar ħana Arendt. Ovvjament qasil fil-daw mhux b'xi tip ta' preferenza personali minkejja kull ammirazzjoni li għandhom, imma għaliex ħafna mill-awturi kontemporani, inklużi nies bħal Derrida li kiteb fost il-kitieb tiegħu ċa kitba qasira fuq il-kosmopolitanizmu huma preċiżament dawn iż-żewġ sorsi Kant u Arendt illi ispiraw ħafna mill-ideat kontemporani dwar dawn it-tematiċi li qegħdin nitkellmu fuqhom. Kif Arendt għandha problema bil-mod kif naħsbu dwar id-drittijiet fundamentali tal-bniedem speċjalment jekk norbtuhom mal-istati mat-trattati internazzjonali. Arendt kien qed rat din id-diffikultà. Idi jekk ħanifhmu d-drittijiet tal-bniedem sempliċement bħala qbil ieħor bejn stati sovrani bħala internazzjonali, hekk hemm problema li tqis il-bniedem sempliċement bħala bniedem ukoll hija problema għaliex qed tneħħi l-appartenenza. Għal Arendt meta tneħħi jew inkella kif il-ħsieb li l-enfasi fuq il-drittijiet tal-bniedem tnaqqas il-valur tal-appartenenza li tinkiseb permezz tal-ċittadinanza li hija qed hemmhekk permezz tal-ċittadinanza tkun hija tiddiżumanizza lill-persuna. Hija marbuta iktar mad-dinjità tal-persuna u li tkun persuna. Għal Arendt persuna sħiħa hija persuna li kelma ġuda hija tubilon. Ma li inti titqis u tkun parti minn komunità. U din ħana rawa toħroġ ħafna iktar qudiem ma' Arendt. Ħana ġew ftit għaliex dawn jinqas inċiftit minn dawn il-kotazzjonijiet kemm biex nagħti eżempju anki tal-firxa ta' filosofi differenti li kitbu dwar dawn it-temi qegħdin hemmhekk. John Rawls li għal għad mil-figuri l-iktar importanti fil-istit politiku kontemporanju, fil-istoria tal-filosofija politika kontemporanja, specialment għal għad mil-teoristi tal-demokrazija liberali. U dak l-artikol tiegħu li huwa dan li ċita minn hawnhekk, The Law of Peoples, ħan użah sempliċement hawnhekk biex nirrikapitula xi affarijiet. Jgħid dak li kienu qegħdin nitkellmu fuq dwar kif il-sovranità moderna issawret b'mod illi tagħti wkoll l-istat ċertu autonomija meta dak għandu x'jaqsam mal-popli tiegħu stess. U għal Rawls din l-autonomija hija ħażina. Għalhekk qiegħed jagħmel l-argument għal dan id-dritt tal-poplu kważi hawnhekk Rawls jinsta' ma' Kantjani li mhijiex xi ħaġa dejjem komuni f'Rawls illi jgħid li il dan id-dritt tal-popli, mhux qed jgħid sempliċement id-dritt internazzjonali, għandu appuntu jirrispinġi l-sovranità interna u l-autonomija tal-istat biex jagħmel limit bin-nies fil-konfini tiegħu. U għalhekk Rosa mi diġà qiegħed isejjaħ kif il-fatt imbagħad għandu oħrajn aħolja b'mod differenti minnu, qiegħed isejjaħ għal riformulazzjoni għal ħsieb mill-ġdid tal-idea stess tas-sovranità. Appuntu li twassal għal bidliet radikali anki fuq kif tissawar kif jiġi maħsub il-liġi internazzjonali. Hobbes, naturalment kien qiegħed jitkellem kien qiegħed jikteb bħal ħafna oħrajn fuq dan wara
il-waqt ta' bħal ta' Berlin li wkoll huwa milestone storiku oħra li provani qudam tliet milestones simplement bħala biex jagħtuna idea ta' kif l-idea tanki jsawru fiż-żmien. Libsam jekk jingħadu sajn ħafna ħafna teoristi jsu bħala t-tmiem tal-idea tal-istat nazzjon, mhux daqshekk it-tmiem ma' il-żgur il-limitu jew il-deklin tal-istat nazzjon. L-inċidentalment mhix xi ħaġa li niżlu fuqha wara l-1989, Hannah Arendt wieħed mill-iktar kapitli importanti fil-ktieb tagħha dwar l-oriġin tat-totalitarjanizmu kien appuntu il-deklin tal-istat nazzjon. Però huwa interessanti li xi ġara wara l-1998 kien hekk filosofi awturi bħal Francis Fukuyama illi ħarġu tista' tgħid bit-trionfaliżmu kbir li issa dan huwa Fukuyama the end of history and the last man, din huwa tmiem l-aħħar perjodu l-aħħar fatti fl-istorja tal-bnedem għaliex għandek sistema waħda li rebħet l-oħrajn kollha li hija l-demokrazija liberali li jiġifieri parti tal-Oċċident fil-gwerra birda, u issa nispjegi solvejna ħafna mill-problemi kollha. Fil-fatt, x'ġara immedjatament wara illi l-awturi kontemporani, il-filosofi kontemporani, Derrida inkluż li il-focus tiegħu beda jmur iktar lejn tematiċi politiċi, dew jitkellmu dwar idea ta' soċjetà ċivili ta' li mhijiex demokrazija sempliċement numerika ma' waħda parteċipattiva, waħda deliberattiva, eċċetera. U dan kollu il-kunċett stess tal-eżerċizzju ta' sovranità ta' ċittadinanza beda jieħu s-sura f'dak il-kuntest. Ovvjament kellek ukoll ir-realtà, apparti l-rivoluzzjoni teknoloġika, il-fatt tal-mobilità tal-persuni, jiġifieri kellek ħafintar minn qatt qabel realtà fejn ħafintar nies qed jgħixu f'pajjiżi li mhumiex tagħhom. Jiġifieri fl-aħħar 20-25 sena dawn ir-realtajiet bħala fatt kibru u waslu wkoll biex ir-riflessjoni filosofika tieħu din id-direzzjoni. Semmejt ħafna minn dawn l-ismijiet hawn idhom ma bistiet minnhom oħrajn laqas biss ħansemmihom għaliex m'għandniex il-ħin bħal Rorty Habermas u Taylor. Biex forsi nasal lejn konklużjoni ħalli ħansemmi malajr xi awturi li naħseb li huwa importanti l-ewlet. Martha Nussbaum illi fost affarijiet oħra kitbet xi ħaġa interessanti ħafna dwar Kant u l-kosmopolitanizmu. L-istess bħal Appiah jiġi wara jqisu l-idea ta' kosmopolitanizmu, ġifieri l-idea ta' ċittadinanza dinija bħala essenzjalment kunċett morali. U Nussbaum hija naħseb l-iktar persuni li tgħid b'mod espliċitu li laqas Kant ma kien qiegħed jitkellem sempliċement fuq programm, fuq proġett purament politiku. Imma li dik l-azzjoni politika li kien qiegħed jittama fiha li f'ċertu sens ħadet direzzjoniet l-hemmhekk għandha bħala ruq tagħha l-idea ta' kunċett morali marbut mal-ospitalità, mad-dinjità tal-bniedem, eċċetera. Inċidentalment Nussbaum ukoll segwi lir-roles f'dan, però Nussbaum tikkritika lir-roles għaliex tajt li l-idea tiegħu tal-law of peoples, tal-liġi tal-popli ma tqis biżejjed il-pluralità kulturali li fil-fatt teżisti fid-dinja. U allura kif Nussbaum naraw din tensjoni li qed toħroġ bejn l-iżvilupp bejn l-universalizmu ta' idea kosmopolitika, ta' idea ta' fl-iżviluppi internazzjonali, tal-liġi internazzjonali u il-partikolarità kulturali oħra tal-realtajiet demokratiċi differenti, ġifieri fil-liġi domestika u fil-realtà domestika. X'ħaġa li mhijiex ħadd mal fiha biex ovvjament kollha diskors kun twil wisq illi abbażi ta' dan li jgħidu awturi bħal Nussbaum oħrajn hemm awturi li żviluppaw
proġett, ħassan kif l-speċifiċ dati għaw politiku, ta' kif jimmaġinaw riforma tal-istituzzjonijiet internazzjonali u tal-liġijiet internazzjonali din il-dinja kosmopolitika fil-ġejjin, fil-futur. Ħana qabess ftit l-appija li kifatti u koll, kif-tibti għaw njur fil-titlu, l-approċ morali lejn il-kosmopolitanizmu, kummentar li mandu xaqsam xejma li kieta bawnek. Appija twilet u għiex twilitu f-post, f-Kumasi fil-Ghana, f-post fejn, il-differenzi politiċi, ċvita ta' partiti politiċi, il-differenzi religjużi, musulmani, kattoliċi, ecc. Għar not an issue. Raġuni hija, din għada għada hekk, f'ħafna postijiet fil-Ghana, l-ewwel raġuni hija li għaliex hemm sottostrat b'saħħtu tal-valuri tribali fejn kull ħaġa oħra, kull differenza hija sekundarja għal dak li jaqgħad għall-valuri li jaqgħdu lin-nies. Jiġifieri inti fil-familja tiegħek anke hawnhekk hija l-kwistjoni ta' rabta relazzjonali fil-familja, fil-familja stisa tiegħek dejjem ħassib xi ħadd li huwa differenti, b'oriġini reliġjużi, eċċetera. Allora, meta wieħed jaqra l-appjell u awtur interessanti ħafna anke li ġuwa letterar il-background tiegħu huwa tal-letteratura, allura anke l-kitbi tiegħu ma sbieħ ħafna biex taqrahom. Mhux qed jitkellem fuq xi ħaġa etika immaġinarja, imma xi ħaġa realtà belt komunità fejn dak huwa possibbli. Minkejja dak kollu li wieħed jimmaġina meta jara sitwazzjonijiet ta' konflitt. Mela, biex noqgħu lejn min malajr, Derrida, li kif qatt kiteb ukoll fuq il-kosmopolitanizmu semmejtu kemm darba f'dan il-dawn l-aħħar minuti, itemm dak il-diskors li fil fatt kien tal imbagħad kien ġie pubblikat fuq il-kosmopolitanizmu billi juhu l-idea li fil fatt hija ta' Levinas ta' City of Refuge, Cities of Refuge bħala esperiment. Kifatt juhu l-Kant u l-Arendt bħala l-ispirazzjoni tiegħu u jgħid speċifikament li Kant huwa l-ispirazzjoni tiegħu. Illi ħalli din il-possibilità miftuħa. L-aħħar huwa tmiem tipiku ta' Derrida, naturalment ta' Derrida. Bħala possibilità li wieħed jista' jimxi lejha. Però xatt nikkonkludi fuq l-awtriċi li semmejtha diġà kemm id-darba Sejla Ben Ħabib. Hawnhekk il-kwotazzjonijiet huma magħmula minn ktieb ta' Rights of Others, però kitbet tip li segwa dan, serje ta' lectures jismu Another Cosmopolitanism. Hija f'Sejla Ben Ħabib li l-iktar tiġi artikolata u indirizzata dik li kont qed insemmi s'issa bħala tensjoni illi l-iktar hija l-iktar bażika bejn l-universalizmu morali, ġifieri l-idea li hemm normi morali li għandhom jiġu segwiti dejjem u kull imkien, l-idea tal-possibilità ta' komunità kosmopolitika, ġifieri l-universalità u l-partikolarità ta' stati differenti li għandhom jeżerċitaw is-sovranità f'territorju partikolari u differenza kulturali, ecc. Sejla Ben Ħabib tajt illi din it-tensjoni bejn l-universali u l-partikolari ma tistax tissolva, però tista' tiġi immitigata, tista' tiġi immitigata billi wieħed jinnegozja żewġ affarijiet li wnet billi wieħed jirridimensjona l-idea stess ta' sovranità u l-limiti fuq l-eżerċizzju ta' sovranità fid-dawl mhux biss ta' drittijiet tal-bniedem imma tal-idea stess ta' ċittadinanza marbuta mal-rabtiet bejn persuni. Illi tista' taċċetta
u li mandiċ problemi taċċetta diversità ta' natura politika, religjuża, etnika. Sakemm l-istat ma l-istat sovran, sakemm l-istat ma jagħmilx esplicitament impedimenti għal din l-aċċettazzjoni tad-diversità, jew inkella jinkoraġixxi jew jibqalura milli jaġixxi f'każijiet fejn din id-diversità tagħti lok għal iktar tensjoni. Jiġifieri dan is-sens l-istat il-kunċett ta' sovranità jista' jiġi maħsub biex jiġi inserit f'kuntest kosmopolitiku ta' persuni li huma membri ta' din iċ-ċittadinanza dinija, billi jaċċetta l-fatt illi il-bniedem jista' jkun ċittadin ta' entitajiet diversi, jista' jkun marbut ma' entitajiet diversi, ma' gruppi żgħar, ma' gruppi kbar, ma' ċittadinanza dinija, fl-istess mument. Li appunto l-idea ta' ċittadinanza mhijiex waħda esklużiva. Biex forsi nieqaf hawnhekk f'żewġ punti żgħar dak illi l-ħsieb kontemporanju fit-totalità tiegħu diversi awturi kontemporanji jindikaw huma żewġ affarijiet f'parallel. L-ewwel nett il-ħsieb minn ġdid ta' sovranità fuq livell ta' politika u normattiva fuq livell ta' liġi plus liġi internazzjonali fuq naħa l-waħda. U t-tieni nett l-iżvilupp ta' kelma kbiża hija citizen really, hija ħjar minn citizenship f'dan is-sens. Nistgħu nikkartizzaw bħal idea ta' soċjetà ċivili li allura hija distinta mill-istat però li topera fih dan l-istat fuq livell globali. Xi ħaġa li tista' ssir li għandha l-potenzjal li ssir jekk hemm id-darba soċjetà ċivili tiżviluppa fl-istati individwali, tista' ssir minħabba appuntu iċ-ċaqliq ta' persuni, iż-żieda fil-komunikazzjoni u il-mobilità. Fi dawn iż-żewġ movimenti fost oħrajn jistgħu jwasslu għal żviluppi f'direzzjoni partikolari, f'direzzjonijiet partikolari fil-post modern f'dan is-sens. Naturalment biex nuftatem frażi li juża Charles Taylor ftit barra mill-kuntest tagħha kemm mhux għalkollox. L-istorjaturi li frott deċiżjonijiet espliċiti jew inkella għaliex l-affarijiet jgħaddu kważi b'mod awtomatiku dejjem hemm direzzjoni differenti li fwieħed li fuq jista' jimxi. Fil-waqt li fil-modernità id-direzzjonijiet kienu dejjem ittieħdu skont mill-istati sovrani skont l-interessi tagħhom, jekk qed naraw li l-iżvilupp ta' soċjetà ċivili globali jiġifieri ta' allura appartenenza li twassal għall-parteċipazzjoni kif kienet fil-bidu tal-Rivoluzzjoni Franċiża tal-parteċipazzjoni fit-teħid ta' deċiżjonijiet minn nies, dak jista' jwassal jekk ikun hemm responsabilizzazzjoni, Taylor jitkellem fuq l-età e l-era tal-responsabilizzazzjoni tal-nies jifhmu r-rabta mhux biss ma dawk li huma immedjatament magħhom ma f'dan il-kuntest taw neddu anki r-rabta u allura r-responsabilità għal l-oħrajn. Responsabilità hija wkoll tema importanti toħroġ f'ħassib oħrajn, illi dan il-moviment jista' jwassal biex il-futur jieħu direzzjoni speċifika li hija maħsuba. Ir-rwol tal-naħseb jiena tal-filosofi kontemporanji li tkellmu fuq sovranità, ċittadinanza, eċetera, kemm tajt ħarsa malar lilhom, hija preċiżament stedina biex wieħed jirrifletti fuq akjan bażi ta' dak li ġara tal-iżvilupp fuq f'liema direzzjoni wieħed għandu jmur. Li naħseb wara kollox hija inċidentalment ix-xogħol tal-filosofi wkoll.